Lukandira u ċin qed jippruvaw ibijaw villaġġ sħiħ minflok il-lukandi waħedhom u qed jirnexxielhom. Kunċett li immedjatament għal kurzità. Intraprendituri Awċin qed jiftħu katina ta' lukandi bl-isem ta' Quaint Hotels. 8 xhur ilu fetħet l-ewwel waħda fin-Nadur u tant sejrin tajjeb li ser jiftħu oħrajn. Fosthom ix-Xewkija minn hawn u ftit ġimgħat oħra u mbagħad jinsielem u wara s-Sannat. Tkellimna mal-General Manager għal Quaint Hotels Frank Spiteri. Kuntentezza ħafna nista' ngħid li kienet suċċess kbir. Il-projections ilħaqnihom kollha u bis-saħħa ta' di beħsibna niftħu 5 lukandi oħra. Iżda li xedna li ser ibjaw villaġġ, għaliex iħsibu li minn barra l-post tal-akkomodazzjoni, il-villaġġ sħiħ ikun inkluż bħala parti mill-prodott turistiku. B'hekk ma tibbenefikax biss il-lukanda. U ma wkoll ngħinu n-nies li għandhom il-ħwienet tal-villaġġ biex imorru aħjar. Kunċett bħal dan inħoloq grazzi għad-direzzjoni li qiegħed jagħti l-Gvern. Id-direzzjoni tal-Ministeru tat-Turiżmu huwa li nsibu niche marketing. Għawdex għandu ħafna prodotti speċjali u uniċi biex nofru. Dan qiegħed iħalli frott li qed jinħass minn kulħadd. Fatti aħna ndunajna li mal-li ftaħna in-nies tal-lokal kollha gwadanjaw lew ħaġa nimpjegaw aktar nies mill-lokal. U dik qed jieħdu gost. Anke l-lukanda li jmiss, ix-Xewkija, nippruvaw nimpjegaw nies tal-lokal stess. U nibdew nagħmlu daqsxejn ftehim mal-ħwienet tad-dawra biex ikunu jafu li jarfu t-turistana u jtuħu daqsxejn servizz kif jafu l-Awċin. Il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo żar Quaint Boutique Hotels fin-Nadur u f'Għajnsielem u nnota x-xogħlijiet li qed isiru fuqhom. Innota li l-ħolqien tax-xogħol f'Għawdex għall-Awċin qed jirriżulta f'wieħed mill-fatturi ewlenin għall-akbar tnaqqis fil-qatt irreġistrat f'pajjiżna u l-opportunitajiet ser jiżdiedu. Bħalissa hawn mhux inqas bejn wieħed u ieħor 18 l-applikazzjoni sewwa għal hotels ġodda kif ukoll għall-extension ta' hotels u anki għal-bini ta' boutique hotels. L-ħar stħarriġ li l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex għamlet fost l-operaturi tal-industrija wera li l-maġġoranza tal-operaturi Awċin tat-turiżmu iqisu riżultat tas-sena li għaddiet pożittiv. 64% tal-operaturi qalu li marru aħjar mill-2014.